Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, organizza laqgħa mal-partijiet konċernati prinċipali bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma lejn ġustizzja aktar effettiva mal-vittmi ta' droga. Waqt din il-laqgħa il-Ministru Attard iċċara li fiċ-ċentru ta' din ir-riforma hemm dawk li huma verament vittmi ta' droga u li l-Gvern se jibqa' jaħdem kontra traffikar ta' droga. Għamel dan fil-waqt li ringrazzja lill-entitajiet rispettivi li laqgħu l-istedina biex tkompli din il-konsultazzjoni. Il-Ministru stqarr li laqat li kellu mal-istess partijiet ikkonċernati fis-settur servew bħala diskussjoni ta' ċerti punti u proposti li jistgħu jkomplu jsaħħu din ir-riforma daqstant importanti li tista' tagħti opportunità lil dawk li verament juru li jridu jagħmlu bidla pożittiva f'ħajjithom għat-tajjeb. Il-konsultazzjoni pubblika marbuta mar-riforma l-ġustizzja aktar effettiva mal-vittmi ta' droga is-suktat blaqa mill-aktar interessanti mal-stakeholders kollha fis-settur fejn kulħadd ingħata l-opportunità jesprimi l-pożizzjoni tiegħu dwar dawn il-proposti li resaq quddiem il-Ministeru għal konsultazzjoni pubblika, proposti li sabu appoġġ fil-ġeneralità tagħhom u wkoll diskussjoni dwar kif nistgħu nkomplu insaħħu biex nilħu l-għan u l-iskop ta' din ir-riforma. U nnota li b'mod ġenerali l-proposti ntlaqgħu tajjeb fil-waqt li aspetti bħal reviżjoni tal-ammonti fl-iskeda indikattiva ta' min jikkwalifika l-qorti ta' droga ħolqu diskussjoni importanti. Sa dan it-tant, chairperson tal-Bord Konsultattiv għall-Politika dwar lotti ta' sentenzi, Dr. Elix Sherry Herrera, spjega li hu importanti li l-liġi tiġi riveduta u emendata biex dejjem tkun konformi mal-morali soċjali u l-polz tan-nies. Il-liġi tantiċipa numru ta' kriterji u kundizzjonijiet biex il-qorti taraf jekk tistax u għandix tikkonverti ruħha f'qorti dwar id-droga jew le. L-anaħħari wara din l-emenda hu biex jiġu analizzati ċ-ċirkostanzi kollha tal-każ u jkun hemm aktar aspett uman fl-applikabilità ta' din il-liġi. Rigward il-proċess tal-konsultazzjoni, il-partijiet esprimew sodisfazzjon għal mod ta' kif żviluppat id-diskussjoni, b'mod speċjali għal mod ta' kif bejniethom stess iltaqgħu u għandhom stediniet biex ikomplu jikkonsultaw bejniethom fuq tali suġġetti. Għall-istess laqgħa attendew diversi rappreżentanti fosthom mill-Aġenzija Nazzjonali SETqa, mill-Caritas u mill-Fondazzjoni Oasi.